Id-dinja għandha bżonn issib direzzjoni ġusta. Ansaħħu l-kanonku Dun Joe Zammit kif indirizza lil numru kbir ta' devoti tal-labtu terzjarji karmelitani li ħonqu l-Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta. Fjum is-solennità tal-festa ċelebrata fis-16 ta' Lulju waqt il-quddiesa solenni tal-festa. Il-quddiesa li għalejha attenda wkoll il-President tar-Repubblika George Vella flimkien mas-sinjura tiegħu kienet iċċelebrata mill-Provinċjal Patri Joseph Saliba flimkien mal-Patrijiet Karmelitani f'Malta fil-waqt li l-kanonku Dun Joe Zammit niseġġ il-paniġierku. Dun Zammit sostna li s-soċjetà qed toħloq għallat oħra bħal flus u l-pjaċir fieraħ u għalhekk aħna fli-aħna fejn il-biża' tal-futur qed ixxekkilna. Ċelebrazzjoni ta' din il-festa solenni ċelebrata mill-Provinċja Karmelitana Maltija għal din is-sena hija waħda b'differenza kemm minħabba l-programm ristret kawżat tal-pandemija tal-COVID-19 iżda wkoll minħabba li s-sena 2020 tfisser ħafna s-Santwarju tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta. Dan għaliex din is-sena tiġi ċelebrat il-125 sena minn meta Papa Leon 13 ta' dinjità ta' Bażilika Minuri lil dan is-Santwarju. Kif ukoll qed jiġi ċelebrat l-450 sena mill-miġja tal-Patrijiet Karmelitani mill-ewwel kunvent tagħhom tal-Lunzjata fil-Belt. Il-Pirjol u rettur tas-Santwarju Patri Alex Sherry saħaq illi minkejja li din il-festa ġiet iċċelebrata b'mod differenti kawża tal-pandemija, ir-restrizzjonijiet xorta waħda ma jnaqsu xejn mill-imħabba u d-devozzjoni lejn Marija tal-Karmelu. Intant, il-festa ssuktat il-ħamis filgħaxija b'quddiesa solenni mill-Arċisqof Charles Scicluna sabiex imbagħad ħareġ il-pellegrinaġġ ta' talb u ringrazzjament bil-vara devota tal-Madonna tal-Karmnu.